F'intervista fuq il-medja nazzjonalista, il-kap nazzjonalista Alex Borg dawar kompletament in-narrattiva ta' taparsi pożittività li adotta waqt il-kampanja elettorali. Minflok indika li n-nifs ġdid tal-Partit Nazzjonalista mhux jinħlif il-kmand tal-Aqda Repubblika. Dan kif irrepeta d-diskors ta' Robert Aquilina u Jason Azzopardi fuq l-andament elettorali. Borg sostna li Gvern Laburista bqa' jagħmel il-pjaċiri sa lejlet l-elezzjoni bħalma għamel waqt il-kampanja elettorali allega li jingħataw ħafna impjiegi mal-Gvern lil persuni illi qalulhom biex imorru jirreġistraw. Dan meta statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblikata propju din il-ġimgħa indikat li ftit li xejn kien hemm żieda fl-ammont ta' persuni jirreġistraw fl-istess numru osservat f'xhur preċedenti. Skont Borg inħarġu anke ħafna permessi mill-awtorità tal-ippjanar u anke saru ħafna trasferimenti ta' nies fid-dipartimenti tal-Gvern. Hawnhekk il-Kap Nazzjonalista sostna li qed jaraw avenues legali biex jieħdu azzjoni fuq il-Gvern għax dan suppost kien caretaker u ma setax jieħu deċiżjonijiet. Qed naraw ukoll li din mhux power of incumbency, ġifieri din litteralment rid b'xi mod jieħu vantaġġ mir-riżorsi tal-Gvern biex il-Partit Laburista iżomm is-siġġu tal-poter. Dan id-diskors ta' azzjonijiet legali huwa propju dak immexxi mill-avukat Jason Azzopardi b'kitbiet fuq il-paġni soċjali tiegħu. Azzopardi qed jerġa' jimbotta biex ikompli jiddetta b'mod komplet l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista. Dan fid-dawl li qed jibża li Adrian Delia ingħata mandat b'saħħtu fih dan il-partit għax żied ħafna il-voti u qabeż bil-kbir lil Beppe Fenekadami. U għafat magħruf li Adrian Delia irid li nies bħal Azzopardi jitwarbu darba l dejjem. Intant Alex Borg attakka b'mod qawwi l-ħatra ta' Chris Fearn bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin. Huwa qal li Fearn qiegħed taħt akkużi kriminali u li jista' jinstab ħati. Alex taqsa kif il-Prim Ministru riskja li jibgħat lil Fearn jirrappreżenta lil pajjiżna u implika li din mhix governanza tajba. Dan huwa eżatt il-kliem ta' Robert Aquilina u l-eks deputat nazzjonalista Karel Aquilina illi qed jagħmel ħafna pressjoni biex isir bojkott tal-Parlament mill-Partit Nazzjonalista minħabba il-persuni li ġew appuntati fil-kabinett. Meta mistoqsi fuq kif żamm is-siġġu ta' Għawdex, Borg waħal f'Mark Antony Sammut, il-President tal-Kunsill Ġenerali, fejn qal li dan taħ konferma li l-istatut kien rispettat. Dan fil-waqt li ftaħar ukoll il-Partit Nazzjonalista huwa government in waiting għax il-Partit Laburista mhux se jagħmel 5 snin fil-Gvern. Però wkoll bħala Gvern alternattiv, aħna sorta waħda nkomplu nwasslu l-messaġġ illi aħna we are a government in waiting. Kontra dak illi qal meta sar kap li kapaċi jirbaħ l-elezzjoni wara xahar, issa Borg qal li hu qiegħed hemm għal tul twil u li l-proġett tiegħu huwa li jirbaħ wara snin ta' preparament. Ftaħar illi żied id-distakk meta komparat mal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, il-Partit Nazzjonalista ra id-distakk jiżdied kontrih. Borg sostna wkoll irnexxielu kemm ilu kap iżid il-voti f'Għawdex. Realtà hija li kumparat mal-elezzjoni tal-Kunsilli illi saret sentejn ilu, il-Partit Nazzjonalista tilef madwar 1000 vot f'distakk f'Għawdex. Minkejja dan skont Borg il-Partit Nazzjonalista kiseb rekord ta' voti f'Għawdex. Dan meta reġa' ġab anqas minn 50% tal-voti, persentaġġ li huwa anqas minn kemm kien ġab Gonzi fl-2013 u ferm anqas mir-rekord ta' kważi 60% tal-voti li kien kiseb Edi Fenekadami fl-2003 f'Għawdex. Imma kif tallimna waqt il-kampanja elettorali, in-numri mhumiex ħaġa importanti għal Borg, l-importanti illi tgħaddi tiegħu.